U issa, ħanissi neħdejja lil Krista Sujak, insomma Krista soqgħod bil-qiegħda. Għajdulhom naqra kemm il-darba tilek kun jomok ħażin. Bejtu ieħor. Darba biss. Mela nsejt naħseb. Insomma, kif inti Krista? Tajb ngħidu wkoll li Krista ġiet it-tieni fil-kategorija B tal-etajiet bejn it-12 u il-15 il-sena. Krista, inti kif inti fl-iskola? Suġġett favorit tiegħek? Il-Malti naħseb. Il-Malti. Sabiħ, il-Malti għandna napprezzaw u sabiħ, u inti ħadkanta wkoll diska bil-Malti u se tkanta lna lejla? Ħankanta l-kanzunetta ma' Jonqosni Xejn, il-lirika hija miktuba minn Rita Paċ u l-mużika minn Marco De Bono. Fidej, Krista. Dal-Mike. X'emozzjonijiet u miegħek ġismi mqabbad inżuru nikberaw fiskiet inħoss dak li tħoss inti u nwieġeb ta' it-tasi nisma' l-kliem inħobbok binti u nara wiċċek jien nixtieq naf li żmien qed joqrob hawn ġew qed isir is-sikkat u intu wkoll ħerqana bħali toddhom is-sigħat min jaf kemm int sabiħa mamma jien naf li mħabbtek hija l-verità min jaf kemm ħwejjed bih turini trid il-waqt qed nistenni ġejt li tħobbni mamma x'hemm barra għandi wiskursità jien naf li se tħarisni ninsab maħbuba f'dinja għalina tnejn inħoss mewġ buttani isimek tajjat ma' bluġien u mewġa qed tiġbidni lil dawn tant sabiħ u pari din ilqawni donna ferħu meta bkejt nissimek tibki bħali u wara dexa sibt kien ħdejk kemm int tassew sabiħa mamma ħolma din mhijiex iżda realtà fih danek qed insomni u tgħidli kliem sabiħ nissimek tgħidli tħobbni mamma u issa nafu kull il-papa għandi lilkom it-tnejn tid-dinja tiegħi ma jonqosni xejn. Grazzi. Proset ħafna hemmhekk lil Krista. Thank you, Krista. Tajjeb ngħidilkom illum mawx